Waqt seminar tal-MHRA, is-sidin ta' ristoranti enfasizzaw illi t-taħriġ għandu jirrefletti aħjar il-bżonnijiet tal-industrija, bir-riżultat ikun ħaddiem kompetenti f'kull ma jkollu bżonn jagħmel f'xogħlu. Fl-istess ħin tkellmu dwar il-bżonn illi l-Gvern jagħti sehmu biex ikun hemm aktar flessibilità fuq l-operat tagħhom fl-iktar żminijiet xotti għall-industrija. Ikkritikaw in-nuqqas ta' għajnuna li jsibu mill-Ministeru għal Għawdex u rimarkaw li fl-ITS ta' Għawdex hemm biss 28 student meta Għawdex huwa tant importanti fl-industrija. Rappreżentanti tal-ITS f'Malta tkellmu dwar tibdil li qed isir mit-tmexxija ġdida fl-istitut u li għandha tgħin biex l-istudenti ikunu preparati aħjar. Importanti ħafna li minn żmien għal żmien wieħed jieħu stock take tas-sitwazzjoni u aħna nipproponu li jkun hemm an in-depth study li l-MT għandha tillidja ovvjament magħna u fost stakeholders oħra biex minnu mill-informazzjoni niġbru infasslu strateġija li jgħin l-iżvilupp ta' dan is-settur importanti. Il-kelliem laburista Gavin Gulija qal li l-livell tal-preparazzjoni tal-ikel u t-teknoloġija użata fir-ristoranti Maltin saret ħabba ta' sew ma' dawk ta' barra. Gavin Gulija kritika l-kontijiet minn fuqha li l-Gvern qed jimponi fuq dawk li operaw fil-qasam tar-ristoranti. Fil-fatt hemm lok fejn isir aktar progress f'dak li għandu x'jaqsam ma' taħriġ fuq kull livell, mhux biss fuq livell maniġerjali, ta' kif wieħed imexxi ristorant, imma anke fuq livell ta' risorsi umani, sansitra anke fuq dak il-livell tal-waiters u tas-servers. Huwa importanti illi niffukaw fuq servizz u kwalità ta' servizz aktar importanti. Minħa tiegħu Mario De Marco tkellem dwar kategorizzazzjoni tar-restoranti. Hemm dak il-kunċett li sejħu recommended label, allura t-turist ikun jaf mela dan huwa restorant fuq livell aħjar u rekomandat mill-istess MHRA. Naħseb ir-realtà wkoll rridu nkomplu naħdmu però fuq l-awtentiċità. Ataw wis restaurants li joffru ċina internazzjonali u ftit wis restaurants li joffru ċina Maltija. Intqal li l-instabilità fir-reġjun qed tolqot lis-sidien ħażin bit-tħassir ta' bookings tant li qed isir survey intern apparti biex is-sitwazzjoni tkun analizzata.